Persuna li f'pajjiżna għandha dħul ta' madwar 9,000 euro hija meqjusa bħala li qed tgħix f'riskju ta' faqar. Fl-istess ħin persuni li jsibu diffikultajiet biex iħallsu l-kontijiet ta' dawl u l-ilma, biex isaħħnu id-dar tagħhom, biex minn żmien għal żmien jiklu laħam uħud u biex jieħdu vaganza ta' ġimgħa darba f'sena huma kkunsidrati li qegħdin jgħixu f'esklużjoni soċjali. B'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru bejn l-2005 u l-2011 in-numru ta' Maltin u għawċin f'riskju ta' faqar jew f'esklużjoni soċjali żdiedu bi 30,000 minn 56,000 fl-2005 għal 86,000 fl-2011. Żieda wkoll fin-numru ta' tfal u żgħażagħ f'riskju ta' faqar jew f'esklużjoni soċjali fuq medda ta' 7 snin b'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru. Fil-fatt in-numru ta' żgħażagħ f'riskju ta' faqar jew f'esklużjoni soċjali bejn l-2005 u l-2011 żdied b'9,000 minn 16,700 fl-2005 għal 25,800 fl-2011. Il-Gvern intrabat mal-Unjoni Ewropea li jnaqqas il-persuni f'riskju ta' faqar u f'esklużjoni soċjali f'pajjiżna b'6,500. Kif jirriżulta mit-tarif ippubblikat mill-Unjoni Ewropea iżda, il-Gvern qed ifalli milli jilħaq din il-mira illi jagħmel huwa stess. Tant illi fuq medda ta' 7 snin b'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru in-numru ta' Maltin u għawċin f'riskju ta' faqar jew f'esklużjoni soċjali żdied bi 30,000.